Permezz ta' Mudell Diġitali se jintefa' iżjed dawl fuq sit arkeoloġiku fiż-Żejtun li fi żmien ir-Rumani kien jintuża sabiex jingħażar iż-żebbuġ għaż-żejt taż-żebbuġa. Il-President ta' Wirt iż-Żejtun, il-Perit Ruben Abela, spjega li dan is-sit li nstab fis-sittinijiet jikkonsisti minn fdalijiet u pedamenti tal-istruttura tal-Villa li kienet tinkludi parti industrijali fejn kien isir l-għasir taż-żebbuġ. Parti industrijali, agroindustrijali li hija direttament marbuta mal-għasir taż-żejt taż-żebbuġa u nafu b'dan għaliex hemm apparat tal-ġebel li kien jintuża biex isir l-għasir taż-żejt taż-żebbuġa. Wirt iż-Żejtun flimkien ma' Heritage Malta, id-Dipartiment tal-Arkeoloġija fih dan l-Università ta' Malta u waqtiet oħra se tagħmel dan il-mudell bil-għan li tagħti għarfien ġdid dwar l-istorja marbuta mal-produzzjoni taż-żejt taż-żebbuġa li huwa tant marbuta mal-belt taż-Żejtun. Ħankunu qegħdin intellaw mudell tridimensjonali diġitali ta' kif setet kienet il-villa, ġifieri bil-informazzjoni li ġabru l-arkeoloġiċi waqt l-iskavi ħanaraw kif setet kienet bħala volum, bħala taqsim tal-kmamar dil-villa partikolari. Apparti dan il-mudell se jkun qed jiġi produċut filmat brabta ma' din l-istruttura Rumana li mhux ħafna jafu daqshekk fuqha. Dal-mod il-pubbliku ħejkun qed jifhem aħjar dak li ħejara fuq il-post u bl-immaġinazzjoni ħanejdu hekk ikun jista' jimmaġina anke l-volumi permezz ta' dal-medja diġitali ta' kif setet kienet il-villa.